Jiena Rachel Vella, ta' żewġ titfal, żewġ subien, Niki u Ben. Ħafna minnkom forsi tafuni mill-programm Tista' tkun int, kont nipproduċih u kont nippreżentah. Forsi ftit jafu li l-professjoni tiegħi proprja kienet għallima tal-edukazzjoni. Iżda forsi ftit inqas nies jafu li l-business beda fil-familja qabel ma twilit jiena. Grazzi Rachel, fl-aħħar konvinċejtek li tiddedika ftit ħin għall-wirtu eredi, ma kontx naf li l-professjoni tiegħek kienet għallima. Iva, kont l-unet grazzi tal-istedina. Pjaċir tiegħek. Jiena kont sportiva ħafna. Jiġifieri 7 days a week minn filgħodu sa flaxija. Kont top gymnast għal xi 5 snin, kont nilgħab in-netball man-nazzjonal, kont nilgħab il-basketball, kont nagħmel modern dance. Tantu hekk li mbagħad spiċċajt nagħllem bla ħsieb imma spiċċajt nagħllem u hekk bdejt il-karriera tiegħi. Ma kontx nimmaġinak għaliex jiena dejjem nafek libs eleganti, dejjem kollox f'postu. Tgħidli l-istorja mill-bidu bin-negozju tal-familja tiegħek? Il-ġenituri tiegħi kienu ġew mill-Awstralja fil-71 u kellhom opportunità min-naħa tan-nannu tiegħi. In-nannu tiegħi naħa tal-mama kellhom dejjem kien fil-business, kellhom l-ewwel fabbrika tal-madum, l-ewwel fabbrika tal-luminata, kellhom kien a very good businessman. Imma mbagħad meta ġew Malta, waħda mill-affarijiet li kellu n-nannu tiegħi kellu baru restaurant il-Mellieħa, veru prominent. U l-papa tiegħi meta ġew Malta bdew imexxu huma l-mama u l-papa tiegħi. U jiena twilit eventwalment f'dan l-ambjent. Dejjem il-mama u l-papa jaħdmu ħafna. Kien dak iż-żmien it-turiżmu kien ibbażat fuq fis-sajf ħafna u fix-xitwa kwiet, speċjalment il-Mellieħa. Allura dejjem nafni l-sjuf dejjem naħdmu ħafna mbagħad fix-xitwa we take it easy. Fil-fatt l-idea kienet ikkulturata li aħna naħdmu bħala familja, iżda mbagħad fix-xitwa ingawdu bħala familja. Ġifieri vaganzi tas-sajf mill-iskola ma tantx tkun tgawdihom bħal ma jgawduhom tfal normali, bħal speċi kont tikkontribwixxi fil-negozju. Jiena forsi telespettaturi jafuni minn Tista' tkun int u forsi b'dak il-popolarità li kelli dak iż-żmien. Il-papa tiegħi qisu għex l-istorja qabli għaliex hu kien dejjem fl-entertainment. Il-papa tiegħi kanta u jdoq. U kien wieħed mill-ftit postijiet li kien hawn Malta li kellu live entertainment. Mela dadi kien ikkanta u jdoq u l-bar restaurant tagħna kien chock-a-block imma mbullat. Kuljum sa 2:03 ta' filgħodu. Dejjem. Allura anke nies tal-lukandi turisti jiena hekk nafni nikber, they were beautiful days. Iżgur għax il-mużika u l-kant qed jiġbdu iktar jibqgħu hemmhekk. Jixorbu, jisfinu, jieħdu gost, genuine fun, jiġifieri vera. Kulħadd really having a good time. Bħal meta ngħidu ħa noħorġu x'imkien, aħna dik għalina kienet kull lejla. Nibdew pereżempju minn Mejju sa Ottubru, dejjem kull lejla chock-a-block kull lejla. Ovvjament meta kont qed nikber, forsi għax kont il-kbira wkoll, kelli naqra disċiplina mhux ħażin. Speċjalment fejn jidħol ix-xogħol. Jiena ma kellix għażla, jiena kont malma li jiena rrid immitt idejja xogħol u mhux tal-li naħdem daqs il-ħaddiema kollha li kellna li jiena għandi nkun ta' eżempju għal ħaddiema kollha. Jiġifieri dik kienet ingrained, speċjalment il-papa tiegħi ma qatt ma kien ħajaċċetta li jien ma nġorx ix-xejr tiegħi. U nitkellem anke minn meta kont żgħira. Alla volja l-iskola u l-edukazzjoni dejjem kienet priorità. Imma meta nagħmel l-affarijiet aħna dejjem konna malmin a job worth doing is worth doing well. Jekk ħadd tagħmel xi ħaġa, jekk xi ħaġa ħadd toħodlok il-ħin mela might as well tpoġġi qalbek u ruħek għaliha biex inti tagħmilha sewwa. U din Nojli ma kienx biss għax-xogħol. Pereżempju jien niftakar l-ewwel għattilkom kont għallima tal-PE kont inħobb ħafna l-isport u gymnastics dejjem handstands niġri min-naħa tal-korridur soħra. Ma nimmaġinakx imma nemnek. Il-mamma tiegħi kienet tgħidli Madonna binti iktar naraw saqajk milli naraw wiċċek meta kont xi 11. Imma hu to instill that thing li jiena rrid nagħmilha sew l-oġġett, pereżempju kien itellaq li handstand. Issa hu jekk kien kelli 11 u kellu xi 40s, xi ħaġa over the 40. Imma kien itellaq li biex jgħallimni li jiena jekk ħanidħol għal xi ħaġa jekk qed nagħmel handstands, jien irrid inkun soda u b'saħħti li kapaċi nagħmilha.
U matul naħseb il-karriera tiegħi, when I look back illum il-ġurnata, in a way, ma kien hemm qatt place for second best. Mhux għax nimpikax bil-fors irrid it-titlu, għax l-oġġett irrid nagħmlu sew. Ma nafx nagħmel mod ieħor. Ħafna mill-affarijiet li ġraw li mbagħad wara li kont nagħlem, kont dejjem approached biex nagħmel l-affarijiet. Rachel, ħawaqfek ftit hawnhekk. Dan li għadek qiegħda semmi, dan għadkom għaddejjin bin-negozju tal-bar u l-restorant? Illum il-ġurnata le, għax imbagħad wara ċertu ammont ta' żmien fin-94 iddeċidejna that we move on. Għax imbagħad kellna we were approached fuq section tal-business li għadu ħaj ħafna llum li huwa l-investimenti. U jisu kien wasal iż-żmien li nimxu biex nagħmlu xi ħaġa oħra. Propjament il-papa tiegħi xorta qatt għandu xi catering u xi bars, imma mhux li qegħdin aħna 100% fih illum il-ġurnata u nikruh lil ħadd ieħor. Imma naħseb dik l-ikbar ħaġa li baqgħet impressjonani growing up kien vera dejjem kellna insistenza li aħna rridu naħdmu u naħdmu iktar minn ħadd ieħor. Pereżempju xi ħaġa żgħira li niftakar forsi ħafna nies jarawa kbira din, ma kienet parti minna. Ta' 13, niftakar kont ninżel jekk il-ħaddiema kienu jinżlu fid-9 ta' filgħodu, kont ninżel qabilhom inkun lemm u pereżempju jekk anke l-ħaddiema kellhom jagħmlu jarmaw dak li ngħidu aħna jarmaw ir-restaurant. Pereżempju intilgħu s-siġġijiet naslu nikinsu l-art naslu l-art nerġgħu niżlu s-siġġijiet u narmaw għall-ikel. Dak kont nagħmlu kollu jiena u kont irrid nagħmlu kollu jiena. Apparti li kieku anke ma kontx nagħmlu kien hemm xi ħaddiema li kienu jgħiduli għax ngħid il-papa tiegħek li m'intx tagħmel xogħolok u ma kontx Kont għadek żgħira. Ma kontx nazzarda. Imma dik il-ħaġa ġo fija li nmittidejja mingħajr ħadd ma jrid jgħidli kienet dejjem hemm. Naħseb min imexxi huwa tajjeb li jkun jaf jagħmel kull xogħol fin-negozju tiegħu għax ikun jista' iktar ukoll jifhem lil min ħaddem miegħu. Naħseb xi ħaġa waħda importanti. Pereżempju taf li jiena ġieli nisma' ċertu ħaddiema jgħidu kemm għajjejt jew f'ġurnata għadna ħanibdew. Pereżempju taf li jiena dik qatt ma naf li ħassejta. Mhux ma jkollix ġieli ħafna stress u ma nkunx down ta'. Imma pereżempju waħda mill-affarijiet li nara li whenever I'm doing something, whatever it is, nista' naħsel l-art mela jew nista' qiegħda nagħmel laqwa TV commercial jew whatever. Nieħu gost nagħmel l-oġġett. Pereżempju llum il-bira flaxja ben kellu xi art homework. Qatt nagħmlu miegħu. I love it li nagħmel naqra art, pereżempju. Naħseb one of the secrets hija that you have to love what you do. Fil-ħajja to be successful, you have to love what you do. Mbagħad success will follow. Fil-fatt, l-ewwel għatlek li mbagħad fin-94 imxejna to this new venture doing investments. Iskom biddiltu totalment in-natura tan-negozju. Totalment. Ovvjament hija kien sadattant laħaq gradu kien one of the youngest financial controllers li qatt financial advisor, skużani, li qatt laħqu Malta, so there was the knowledge and the background mbagħad aħna anke għamilna xi courses u li kellna bżonn neċessarji. But again, per eżempju, f'dak is-settur, konna x-xogħol li konna niġġeneraw kienet jaħrat naqra lil kulħadd. Again, ma konniex ngħidux illum is-sibt jew illum il-ħadd. Jiena ġieli rajt personalment naħseb dawk in-nies kollha li rawni xi 20 sen ilu jiftakru. Ġieli rajt 13 familja f'ġurnata u fil-imġar mbagħad dħal qormi mbagħad żebbuċ mbagħad iż-żejtun. Ma kontx ħanoqgħod naqsam Malta jien ġieli xi nies ngħidulhom għax jien mill-melliħa jgħiduli kemm mort toqgħod il-bot. Jinformi li mmur minn posta li ħor naqsam Malta darbtejn tliet darbiet ġieli. Ġifri inti kont meta involvejt ruħek fin-negozju kont iktar fuq public relations u xek, relazzjoni pubbliċi u fuq bejħ ta' investimenti. Investu l-flus ta' nies. It was very nice, għax kont imur niltaqa' ma' ħafna responsabbli fil-komitat ta' darhom, ħafna nies kienu jelqawna, jiġifieri diġà kien hemm dik ir-relazzjoni man-nies. U mbagħad fil-97 kont irċevejt telefonata dak tal-airline il-general manager, station manager, u kien għalli li like jixtieq meeting miegħi. Ma kellix idea għal xejn, għax dan kien travel, aħna konna fl-investimenti. Kien għalli he heard a lot about the success that we're doing in investments and if we would ever consider doing travel too.
Issa, aħna travel li kont naf jiena, għax meta l-papa kellu l-bar restaurant ukoll kellna incoming tourism għax id-dadi kellhom il-parents tiegħi kellhom apartments li kienu jikru għan-nies quite a few, allura konna dejjem nġibu n-nies Malta. Imma dan l-idea tiegħu kienet li aħna niftħu agency. Il-kontra li toħorġu nassumi. U mort lura kellimt il-bord tad diretturi tagħna u ħadtilhom isma' għandna dil proposta x'taħsbu dwarha. U jisna id-dadi għalli tajjeb issa mela-ħammarru fit-travel. U we decided to do it. U bdejna fil-97 u bdejna namlu travel pala familja. Ġibri sa dan diġa kontu organizzajtu jiskom governanza korporattiva bil-bord tad diretturi li ma kinux kollha familja ġifieri. Dak iż-żmien kienet iktar based fuq il-familja, ovvjament għandna l-awdituri, l-avukati u l-financial controllers u hekk li jikkontribwixxu, imma dak iż-żmien konna jsu għada tespandi l-idea ta' kumpanija u l-brand. Imbagħad bdejna travel, mill-ewwel travel took off, bdejt imur fuq it-television biex nippromotja travel u l-investimenti, hija jagħmel l-investimenti u jien nagħmel it-travel, u fit-2000 wara sentejn is-Sibtuar l-Ofsinar nagħmel is-Sibtuar l-Ofsinar programmi ċemplu l-PBS li rridu meeting il-bord tad-diretturi u għadt il-familja tiegħi għallu li forsi biex tixtri xi deal tal-advertising jgħid. U meta mort għallu li Rachel x'taħseb il-bord iddeċida li il-programm ta' Sibtuar l-Ofsinar mhux ħajkun kif kien qabel, imma jixtiequ li jtuk airtime biex tibda tagħmel il-programm tiegħek. U jien żgur ma kellix idea, għallu li għax is-Sibtuar l-Ofsinar kien hemm dik in-niċċa u n-nies kienu jiffollowjawha u qed nissuġġerixxu li ntuk il-ħadd filgħodu. Mort lura nkellem il-familja tiegħi u għedtilhom laqas temnu x'ridu il-PBS like ridu li jtuni airtime biex nibdew nagħmlu programm il-ħadd filgħodu. Ovvjament l-ewwel reaction kienet l-aħwina l-ewwel għamilna hekk, imbagħad għamilna għandna travel ukoll u issa dan ukoll issa television. U qisu mhumiex fl-istess linja biex tajtek television għalkemm ovvjament mit-television tista' tippromovi il-negozji l-oħra, imma kien xi ħaġa totalment differenti bħala negozju. Umbat għamilna id-dadi mill-ewwel dak il-ħin qal mela jekk ħanamluh issa jekk ħaniddeċidu nagħmluh. Il-mamma tiegħi l-Awstralja kienet tara dal-programm li Malta qatt ma kien hawn bħalu kien jismu It Could Be You. U literalment it was reuniting people who hadn't seen each other for a long time jew qatt ma raw il-xulxin. U bdiet Noylin kelli min anka high up li kien jgħid li il-ħadd filgħodu, il-ħin mejjed, bl-affarijiet li tgħid li ħadd tagħmel inti, karozza li qatt ma kien hemm għax kellna xi karozza 11,000 Maltin dak iż-żmien li ħarrebħuha fil-miliet. Li tista' tintrebaħ. Inta sal-miliet u ħadd falli. Imma jien kont nemmen that we could make it work because if you put passion and you put hard work into something, minna naturali għalli ħataħdem. So much so li meta bdejna kien 0 viewers, jiġifieri fejn inti tara l-ġimgħa kollha minn hemm 50,000, minn hemm 70,000, flaxija 100,000, pereżempju l-news, għalħadd fil-ħoddu 0, so we literally started from scratch. U mbagħad l-ewwel naħseb ħadd telespettaturi jafu tista' tkun inspiċċa l-iktar programm segwit. U il-professur li għamel il-survey, l-ewwel survey għal dan fenomena ta' television viewership ta' dinja kollha. X'is-soltu l-ħadd filgħodu at that time. Eżatt, ma kienx prime time, is-soltu il-ħadd filgħodu ma jkunx prime time, però niftakar għaliex jien kont involuta fil-televiżjoni dak iż-żmien u niftakar li il-ħadd filgħodu kien prime time. Kulħadd jissena, però inti mbagħad bħala negozju bajtu tkabru. 50 kliem x'ġara wara tista' tkun int għax tista' tkun int kien ħadilkom 24 sija fil-ġurnata 7 ijiem fil-ġimgħa. Għamilna 7 snin tista' tkun int l-aħħar survey li ħareġ kien ħareġ li tista' tkun int kien l-iktar programm segwit. Imma mbagħad ħadna deċiżjoni li kien wasal iż-żmien li jaqaf
wara li ġraw xi affarijiet. And we took the decision and we really took it in. U għedna xejn wara 7 snin naħdmu fuq tista' tkun int li kien sar u kollox, it's about time we reflect u nieħdu ħsieb il-kumpaniji tagħna. So we focused again on the investments, on the insurance, on the travel, speċjalment it-travel mbagħad kien kiber konna kberna bħala l-ikbar tour operator ukoll hawn Malta, handling xi 30,000 clients. Rachel, vera qed nieħu gost nisimgħek titkellem imma l-ħin ħarab. Għajdli ftit, naf tfittxert li l-Covid affettwatkom ħafna fil-ġeneru tagħkom. Kif affettwatkom u kif tara s-suċċess li dejjem kellkom fin-negozji tagħkom għallima u attribut u anka x'ħajġri meta jikbru tfal tagħkom? Għandkom pjan ta' suċċessjoni? Mela, ovvjament Covid għalina kienet xi ħaġa ġdida li qatt ma stennejna jisu xi ħadd ġie u tak mhux gambetta żgħira, speċjalment għax din kienet problema li mhux għax aħna konna reckless imma għax is-sitwazzjoni ġiet hekk. Il-fatt li għalaq l-airport, li l-gvern li għalaq l-airport lilna poġġietna f'sitwazzjoni diffiċli ħafna. Ovvjament bil-mod il-mod u bl-għaqal nittama li dan perjodu jgħaddi, mhux l-għaqal min-naħa tagħna li kif nħandiljaw il-problema li ġiet fuqna. Imma mbagħad anke hopefully Covid tgħaddi u nerġgħu niġu lura normal. Xi ħaġa li forsi m'għadniex ir-retail illum kiber ħafna tagħna wkoll għaliex minn tista' tkun intlaw ifukajna wkoll ħafna fuq ir-retail. Malta għandna 22 outlets u l-Libja wkoll għandna 5 outlets u 19 il-shop in shop. Jiġifieri hemm dak l-aspett ukoll. Jekk issaqsini x'inhi is-sigriet li nibqgħu naħdmu u nħobbu dak li nagħmlu għalkemm ikollok ħafna qtuħ ta' nifs, forsi ċertu nies jaħsbu li minnu fil-business għandu ħajja faċli u ħajja li jmur il-baħar kuljum, anzi totalment bil-maqlub, working non-stop all the time. U nittama li tfal tiegħi nipprova ħilti ma mhix faċli jikollhom l-istess imħabba u determinazzjoni li kellna aħna bħala tfal, li kellna jiena u hija bħala tfal, kif trabbejna f'dan il-business. Mhux għax nixtieqhom ikunu fil-business, għax għand il-kbir pereżempju ilu mintu naħseb xi twana ħaf, illum għandu 12, dejjem jgħid scientist, and I have no problem at all, anke kieku ħadd minnhom ma jinteressaħ. Li nixtieq li nagħallimhom li niddriljalhom li jekk ħajamlu xi ħaġa ħajamluha sew. A job we're doing is we're doing well. That they are hard working u jibqgħu saqajhom mal-art. Terġattihom dak li poġġa fik il-papa tiegħek ukoll. Yes, nittama falla. Nixtieq hija xi ħaġa li għadhom żarwis allura li għadha naqra kbira u challenging, imma nittama li meta jikbru xi ħaġa mill-qriet tiegħi jasal għandhom ukoll. Grazzi, Rachel, nassumi li intom il-telespettaturi ħadtu gost daqskemm ħadd gost jien nisimak tajt l-istorja tagħkom. Għandna ħammorru għal ftit momenti ta' pubbliċità, però bqgħu magħna għax għandna iktar informazzjoni għalikom.